Il-ġbir tal-voti mill-assess jintemm is-sibt 17 ta' Mejju u madwar 9% tal-voti għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew għadhom ma nġabrux. Fl-istess jum jibdew jinxteħtu wkoll l-ewwel voti. Għal din l-elezzjoni hemm madwar 343,000 persuna eliġibbli biex jivvutaw. Minn dawn madwar 32,000 għadhom ma ġabrux il-vot tagħhom. Is-sibt huwa l-aħħar ċans biex wieħed jiġbor il-vot mill-assa tal-lokal. Dan bejn id-9 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar u 3 ta' wara nofsinhar u l-10 ta' bil-lejl. Intant fit-23 dar tal-anzjani li għandhom iktar minn 50 resident, kif ukoll f'San Vincenz de Paul, l-anzjani jivvutaw is-sibt 17 ta' Mejju. Fil-jum tal-votazzjoni se jkun hemm aċċess liberu kemm ma' residenti jew pazjenti li jkunu sejrin jivvutaw kif ukoll għal persuni awtorizzati li ser iwassluhom sal-post tal-votazzjoni. Dan jekk il-votanti nifishom ikunu jridu hekk. Il-votanti li ser ikunu msifra jew rikoverati fi sptar fl-24 ta' Mejju u applikaw il-Kummissjoni Elettorali b'dikjarazzjoni ġuramentata jistgħu jivvotaw is-sibt 17 ta' Mejju mis-7 ta' filgħodu sal-10 ta' bil-lejl fi Trade Fair Grounds in-Naxxar.